Mhuwiex aċċettabbli li jintbaqa' l-faqar estrem u l-ġuħ fid-dinja tal-lum. Fil-patt tal-ġejjien li adottajna f'dan is-summit qed inġeddu l-impenn tagħna biex neliminawhom. Dan sostnih id-Deputat Prim Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin Ewropew u l-Kummerċ Ian Burch waqt li indirizza s-sessjoni plenarja tas-summit għal-ġejjieni it-tnejn wara nofsinhar, wieħed mill-avvenimenti l-aktar kruċjali fid-79 sessjoni tal-Assembleja Ġenerali tal-Ġnus Magħquda li qed titella bħalissa fin-New York, l-Istati Uniti. Wara sensiela ta' dialogi interattivi, is-summit laħaq il-qofol tiegħu b'dikjarazzjonijiet mill-mexxejja tal-pajjiżi u bl-adozzjoni tal-patt għal-ġejjieni, dikjarazzjoni bbażata fuq azzjonijiet tanġibbli. Dan jafferma l-azzjonijiet multilaterali meħtieġa l-iżvilupp sostenibbli, il-paċi u s-sigurtà internazzjonali, l-innovazzjoni xjentifika, il-kooperazzjoni diġitali u l-involviment taż-żgħażagħ. Fid-diskors tiegħu id-Deputat Prim Ministru Malti enfasizza l-ħtieġa għal azzjonijiet immedjati u komprensivi biex jintlaħqu aktar malajr l-għanijiet ta' żvilupp sostenibbli tal-2030 u n-newtralità fil-klima sal-2050. Għallu kollimata tappoġġja s-sejħa tas-Segretarju Ġenerali tal-Ġnus Magħquda li riflessa fil-patt għal enfasi akbar fuq il-prevenzjoni tal-konflitti bħala prekursur għal paċi u s-sigurtà internazzjonali. Id-Deputat Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-enfasi tal-patt fuq it-tfal u saħaq dwar il-ħtieġa li dawn jiġu mħarsin mill-konflitti u l-vjolenza u li jkun hemm investiment fl-edukazzjoni tagħhom. Indirizzajt is-Summit of the Future propju hawnhekk fin-Nazzjonijiet Magħquda fejn anke il-patt li ilu jitħejja għal snin sħaħ ġie adottat. Il-messaġġ tagħna kien wieħed sempliċi imma nemmnu li sinifikattiv. Sħaqt ukoll fuq l-importanza ta' tfal, ma jistax ikun fis-sena 2024 nibqgħu naraw tfal imutu bil-ġuħ mingħajr edukazzjoni u allura f'kundizzjonijiet xejn feliċi. Sa dan it-tant nhar il-ħadd waqt wieħed mid-dialogi interattivi li saru fil-bidu tas-summit, id-Deputat Prim Ministru appella lil pajjiżi biex jieħdu passi immedjati ħalli jnaqsu t-tniġġis u jaqilbu għal enerġiji rinnovabbli filwaqt li jipproteġu lil komunitajiet vulnerabbli, partikolarment l-istati gżejjer żgħar li qed jiżviluppaw u li qed jiffaċċjaw theddid eżistenzjali minħabba żieda fil-livell tal-baħar.